Ir-rapport tat-telfa tal-Partit Nazzjonalista kien għamilha ċara li waħda mill-problemi li kellu l-partit kienet l-assoċjazzjoni ma' ċerti bloggers. Illum 3 snin wara li Simon Busuttil ħa t-tmexxija tal-partit fidejh, ir-rabta ma' dawn il-bloggers kibret u mhux naqset. Dan kien innutat ukoll fil-programm Rajna li ddiskuta 3 snin ta' tmexxija ta' Simon Busuttil. Dwar ir-rwol tal-bloggers ikkummenta wkoll l-eks Ministru Michael Falzon. Skużawni. Il-perception hemm barra. Issa xejn. Hija illi defni u l-partit. Linja diretta. Linja diretta. Mhux ovvja. Hawn min jgħid li defni tikmanda l-partit. Issa jekk mhux veru jew le. It's another argument, però hemm il-perception. U il-Partit Nazzjonalista wieħed mill-iżbalji li jagħmel fil-passat u qed jagħmel għadu, li mhux qed jagħmelha ċara. Illi damu veru xejn. Dan seħħ anke jekk ir-rapport tat-telfa jgħid li l-Partit Nazzjonalista messu fittex li b'mod ripetut jiddiżassoċja ruħu minn dawn il-blogs meta dawn kienu jinkludu kummenti ta' natura personali. Intant fil-programm kienet diskussa mill-ġdid nuqqas stabilità ta' Simon Busuttil biex jiddeċiedi u fost il-każi mqajma kien hemm tal-Vici-Kap Mario De Marco. Simon Merċieqa, wieħed mill-awturi tar-rapport tat-telfa, għadu jemmen li postu mhux hemm. Inti għadek temmen li Mario De Marco irrid jitlaqlem li kellu jieħu azzjoni fuqu? Jiena Inti qed li Simon. Hu azzjoni għax inkella ħajtfgħu kien il-barra. Jiena nemmen iva li kellu jirreżenja neħli jissemen. Fiċ-ċirkostanzi preżenti Merċieqa sostna li issa l-ballun jinsab f'saqajn il-kap. Dik hija x-xju ta' Simon Busuttil li jarawha bordieri. Intant mistoqsi jekk Simon Busuttil kien x'għażla tajba l-eks Ministru Nazzjonalista Falzon indika li llum dik hija mistoqsija inutli. So was it a good choice or not a good choice? U intażel u qed irid jiġġudika issa fuq li. Kif tiġġudika daw